Joseph Muscat ta' garanzija li gvern ġdid ma jkunx gvern tal-klikka iżda ta' kulħadd. Qal li gvern ġdid ikun sejf għal pajjiżna, għal business, għal ħaddiema, għal dawk bitwemmin nazzjonalista li jridu bidla fil-mentalità u anki għal dawk li ma jivvotawx lill-Partit Laburista. Waħda mill-aktar sfidi diffiċli f'dawn it-3 snin u nofs li l-Partit Laburista rnexxielu jeleb kienet dik li l-partit isir il-bażi ta' moviment u jinfetaħ għal dawk kollha ta' rieda tajba u li jħadnu l-ideali tiegħu. Xhieda ta' dan għal Joseph Muscat huwa li ppreżenti għall Konferenza Ġenerali Laburista qed ikun hemm nies li sa 3 snin u nofs ilu ma kinux jemmnu fil-Partit Laburista. Intant matul l-istess sessjoni l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat tkellem dwar il-prijoritajiet ta' gvern ġdid li huma affarijiet li għandu bżonn pajjiżna, fosthom il-bżonn ta' stabilità fiskali. L-ebda pjan għat-tnaqqis fid-deficit ma jista' jkun sostenibbli mingħajr ma jkollok tkabbir ekonomiku. U għalhekk li l-Partit Laburista se jkollu l-aktar tim ekonomiku kompetenti li qatt kellu kull gvern f'pajjiżna. Joseph Muscat jgħid li l-Oppożizzjoni m'għandix problema li pajjiżna jkollu klawżola fil-Kostituzzjoni dwar kif jintefqu l-flus għaliex il-Partit Laburista dejjem kien għaqli fl-użu ta' flus il-poplu. Gvern ġdid għal Joseph Muscat ikollu bħala partner kruċjali lis-settur privat biex jinħareġ il-potenzjal kollu tal-biżniess Malti u b'dan il-mod inwasslu għal tkabbir ekonomiku. Gvern ġdid jibqa' jinvesti fl-edukazzjoni u jerġa' jiftaħ il-konsultazzjoni mal-għalliema li ddeskriva bħala l-aqwa esperti fil-qasam biex ikollna kurrikulum minimu nazzjonali kif jixraq lill-istudenti. Il-kap tal-Oppożizzjoni tal-garanzija tiegħu lill-istudenti li s-sistema tal-istipendji se tibqa' hemm u se tissaħħaħ. Ngħidilhom isħabi u studenti tal-Università, jien prodott tas-sistema tal-istipendji. Qatt ma nista' nagħmel xi ħaġa, qatt ma jtini demmi li nagħmel xi ħaġa kontra s-sistema tal-istipendji. Politika koerenti fil-qasam tal-enerġija għal Joseph Muscat, gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Li nassigura lill-poplu huwa li gvern ġdid immexxi minni ħajkun safe, ħajkun stabbli, ħajassigura jekk niġu fdati mill-poplu 5 snin ta' stabilità, 5 snin fejn ħanilqgħu għall-isfidi, 5 snin fejn ħankunu onesti mal-poplu, fejn ħanaħdmu b'enerġija akbar minn qatt qabel, 5 snin jekk niġu fdati fejn jinċert illi ħankun nista' nagħti lill-poplu l-aqwa kabinett illi qatt ra dan il-pajjiż. Fl-istess sessjoni Joseph Muscat ħabbar li wieħed mid-distretti li se jikkontesta fuq fl-elezzjoni ġenerali li jmiss se jkun it-tieni distrett. Iddeċidejna fuq wieħed mid-distretti, id-distrett l-ieħor ħanħalluh għal aktar tard skont l-eżiġenzi tal-partit, jien fejn isejjaħ li l-partit ħankun qiegħed nikkontesta. Imma distrett minnhom fejn ħankun qed nikkontesta ħadna d-deċiżjoni għax nemmnu li wara 31 sena jixraq illi il-mexxej tal-Partit Laburista jikkontesta fuq id-distrett li minnu beda il-Partit Laburista. U għalhekk ħankun qed nikkontesta fuq it-tieni distrett elettorali fuq Bormla, il-Birgu, l-Isla, il-Kalkara u Ħassabba. Franco De Bono jżomm qiebes fil-pożizzjoni li ħa matul l-aħħar ġimgħat. F'kummenti pubblikati f'ġurnali differenti, Franco De Bono ddikjara li l-unika soluzzjoni għall kriżi politika li qed tiddomina hija Lorenz Gonzi jirreżenja. Jgħid li l-Partit Nazzjonalista induna li kien żbaljat meta talbu jirreżenja u induna li fl-aħħar mill-aħħar talba bħal din ħadmet kontra l-Partit Nazzjonalista. Mistoqsi dwar min huma dawk li għandhom iġorru responsabilità n-nuqqasijiet tagħhom, De Bono semma b'mod speċifiku lil Ministri Ostingat u Karm Mifsud Bonnici. L-uniku persuna li jista' jkompli imexxi dan il-pajjiż fl-istabbiltà, fiċ-ċertezza li jieħu ħsieb il-familji u t-tfal tagħna huwa Lorenz Gonzi. Kien b'dan il-mod li l-Ministru Tonio Fenek iddeskriva tmexxija tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi.
Skont Tonio Fenek kien grazzi għal Lorenz Gonzi li pajjiżna ma daħalx fi kriżi finanzjarja kif daħlet fiha l-Greċja. Għaliex f'pajjiżna ma kienux. Għaliex aħna kellna riċetta. U ħafna jgħidu kontri għad ir-riċetta f'dan il-moment, però kellna riċetta. U din riċetta kienet Gonzi PM. Minnaħa tiegħu Edwin Vassallo irrakkonta kif il-mara tiegħu qaltlu li tippreferi li ma jitlaxu iżda jkun elett Lorenz Gonzi. Imma ftit ilu l-mara tiegħi tafx qaltli Edwin ħanajdek meta beda jberraq. Qaltli għalija naħseb qaltli bkull rispett ta' David biex tgħidili. Qaltli nippreferi ma titlax int u għal ġittoli jidna jitla Gonzi bil-gvern tiegħu. B'referenza d-dikjarazzjoni ta' Franco De Bono li pajjiżna għandu bżonn urġenti ta' ġenerazzjoni ġdida ta' politiċi, Tonio Fenek wieġeb dan il-mod. Illum kien hawn min qal li hemm bżonn ġenerazzjoni ġdida ta' politiċi. Jista' jkun. Però għandna bżonn ġenerazzjoni ġdida ta' politiċi umli. Edwin Vassallo saħaq li kulħadd għandu jħalli lil dan il-gvern jaħdem. Ħalluna naħdmu! Il-minnaċi xtidu waqqaw dan il-gvern. Anke l-partitarji nazzjonalisti li attendew għal din il-laqa attakkaw lil Franco De Bono u kellhom biss kliem ta' tifħir għal Lorenz Gonzi. Din dejjem kellu fiduċja fih. F'Gonzi. Għandu jirriżenja l-Prim Ministru, Franco De Bono għadu tinsisti sa dal-għodu jirriżenja l-Prim Ministru. Il-Prim Ministru għandu jibqa' hemmhekk sakemm jalaqlu t-term tiegħu. Għaliex imma? Għax huwa timexxi tajjeb hu. U dan m'għandux raġun Franco De Bono. Ma tabilx. Għax għalli qed jagħmel il-Prim Ministru m'għandux jirreżenja. Jekk għandu xi ħadd jirreżenja Franco De Bono. Ħadd madwar fejn jirreżenja? Kif ħadd tiġi indirizzata kriżi politika? Se jirranġaw ma bejnietom nhar ħamis. Jien naħseb ma nafx Franco De Bono għandu jirreżenja. Mhux hu il-Prim Ministru. Sewwa, mexxina sewwa, għaddina sewwa. Manna bdew xejn iżjed. Għax il-Prim Ministru mexxi sewwa u mexxin tajjeb. Għandu jirriżenja mela. Min evventa l-affarijiet. Jasal f'pajjiżna l-ewwel żbark ta' immigranti irregolari għal din is-sena. 68 persuna ddaħlu f'Malta f'żewġ gruppi wara li ġew salvati minn fuq żewġ dinghies. Fost l-immigranti anke tarbija li twildet waqt il-vjaġġ. 25 minn dawn l-immigranti ddaħlu f'xatt it-Tiben għal ħabta ta' 8 tal-ħadd filgħodu. Uħud minnhom fost l-omm u t-tarbija ta' twelid kellhom jittieħdu għal kura fl-isptar Mater Dei minħabba l-kundizzjoni ħażina ta' saħħithom. Salvati 3 persuni wara traġedja tal-cruise liner li bejn il-ġimgħa u s-sibt inkalja ma' blata fuq il-gżira Taljana ta' Ġiljo, ftit wara li ħalla l-porta Civita Vecchia. Għalkemm il-bilanċ tal-mejta fl-aħħar sigħat kompla jiżdied, il-kumpanija Costa Cruises xorta waħda se tibqa' għaddejja bil-ħidma normali tagħha. Fuq is-sit elettroniku ta' Costa Cruises baqa' jingħata reklama l-vjaġġi tagħha, inkluż l-istess wieħed li nħakem it-traġedja tal-ġimgħa li ħallit 5 persuni mejta.